I had a dream the other night. Kif tafu, il-protezzjoni ċivili dejjem kienet hemm għall-poplu Malti u Awċi. Kienet hemm biex tħares, tassigura, issalva u tipproteġi. Kienet hemm, għada hemm u nwiegħed li ser tibqa' hemm għalikom kollha. F'dawn iż-żminijiet, l-impenn tal-protezzjoni ċivili jiżdied b'mod sostanzjali għax irridu nkunu ta' spalla għall-awtoritajiet kollha, speċjalment dawk tas-saħħa. Qed inżidu l-isforzi tagħna biex kemm jista' jkun nagħmlu l-affarijiet iktar faċli. Vera li dawn huma żminijiet xejn feliċi, żminijiet ibsin, jiem straordinarji, biss nemmen li bl-isforz ta' kulħadd flimkien kollha ser naslu biex noħorġu minn din it-tabxa iktar b'saħħitna. Għandi fiduċja assoluta fil-poplu Malti li meta jingħaqad jeleb kull ostaklu u hekk se jerġa' jiġri għax flimkien naslu żgur. Nappella lil kulħadd jobdi l-ordnijiet imposti u jżomm l-iġiene, joqgħod id-dar u ma joħroġ barra għal xejn. Evitaw kemm tistgħu il-kuntatt b'hekk kunu qed tgħinu lilna inwettqu id-doveri tagħna b'mod aktar sigur u dan sabiex nibqgħu insalvawkom u nipproteġukom. Ejjew nagħmlu kuraġġ. Wara l-maltemp joħroġ il-bnazzi u dan ma jdumx. Biss kemm itul dan il-maltemp huwa sta għalina. Kemm nobdu, kemm nosservaw liġijiet, kemm inkunu responsabbli. Taqtawx qalbkom. Flimkien ser naslu żgur.